F'April l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqa aktar minn 700,000 passiġġier, dan ifisser żieda ta' 8.4% fuq April tal-2019, is-sena ta' qabel pandemija. Dan ħareġ minn ċifri pubblikati mill-Ajruport fejn ġie nnutat li l-movimenti tal-passiġġieri ingħataw spinta bit-tnedija tal-iskeda ġdida għas-sajf u għall-vaganzi tal-għid. Intqal li l-Ajruport Malti laqa is-700,000 passiġġier tiegħu aktar kmieni mis-soltu meta mqabbel ma' snin qabel. Fit-tmiem il-ġimgħa tal-għid mill-Mittjar Malti għaddew kważi 100,000 passiġġier. Ħareġ li s-suq li l-aktar xpruna l-aktar moviment tal-passiġġieri kien dak Taljan u warah kien hemm dawk mir-Renju Unit, Franza u l-Ġermanja. Intqal li Spanja wara numru ta' xhur sabet posta bħala il-ħames l-akbar suq importanti għall-ajruport. Dan it-titjib seħħ wara li ġew introdotti ir-rotot ta' Sevilla u Valencia waqt li żdiedet il-frekwenza tat-titjiriet lejn Barcellona.